Ġesu jiġi msammar ma' s-salib, ħsieb minn priġunier. 3 imsiemer kbar, kull daqqa tal-mazza hi martirju kbir, għal dnubieti. Il-ħoss tat-tismir jidwi fil-qalb tiegħi u nħossu jgħajjad dnubieti. L-ewwel musmar frid xellugija jfakkarni fid-dnubiet tiegħi kontra Alla. It-tieni musmar frid il-leminija ifakkarni fid-dnubiet kontra tiegħi innifsi. It-tielet musmar fir-riġlejn tiegħek li Marija Madalena ħasret bid-dmugħ tagħha u xxutta tomlok b'xara ifakkarni fid-dnubiet tiegħi kontra l-proxmu. Niftakar fil-kliem ta' Eżajija l-profeta. Ebda sura ma kellu u ebda ġimier biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżebbraħ u mwarrab mill-bnedmin. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart, bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. F'dan il-martirju mill-aktar aħrax, inti dort lejn il-missier etern tagħna u f'abbandun profond irrikmandajt l-ispirtu tiegħek. Xi wġieħ kbir. Immint Ġesu dak il-ħin kont moħħok biss fis-salvazzjoni tagħna. Bħarsa taħnina lejn dawk li sarbuk tlab tal-maħfra tagħhom. Imma aħna nibqgħu ma naħfrux lanqas il dawk li forsi għamlulna ħsara mingħajr ma riedu. Mingħajr ma tajt każ ta' wġieħ kbir Ġesu, fatt sublimi ta' mħabba, tajt lil ommok Marija fidejn Ġwanni. Imbagħad tajt il-Ġwanni li dak il-ħin kien qed jirrappreżenta l-umanità kollha fidejn Marija. Sal-aħħar ħin ta' ħajtek Ġesu, kont qed turina kemm tħobbna, billi tajtna lil ommok Marija bħala omna. Wara ftit, inti ir-Redentur u s-Salvatur tagħna baxxejt rasek u mittalina. Dan kollu jisfidani biex nara jekk kienx lest nagħti ftit ħin kuljum lilek Ġesu, biex nirringrazzjak għal dak kollu li tagħmel għalija. Grazzi Ġesu, f'isem l-umanità kollha u aħfrilna tal-ingratitudni tagħna.